Fl-isfond tal-antifona tal-mużiċista Carlo Diacono f'Bormla ġiet iċċelebrata il-Fest tal-Kunċizzjoni. Din l-antifona li nkitbet kważi 100 sena ilu titkanta fl-aħħar tal-Qudiesa Solenni u wara id-9 tiem tan-novena. 9 tiem li matulhom il-Bormliżi ibakru ta' kuljum fis-6:45 ta' filgħodu. L-erba' fil-Knisja Kolleġġjata ta' Bormla intlaħa l-qofol tal-festa bil-Qudiesa Solenni li kienet ikkonċelebrata mill-kanonku Emanuel Xkembri. Il-paniċirku kien minsuġ mill-Arċiprit tax-Xara, Monsinjur Karm Refalo. Il-Knisja kienet armata bl-isbaħ aħmar u f'nofsa spikkat l-istatwa titolari b'Marija wieqfa fuq is-serb li jappreżenta l-ħażen. Fil-paniċirku Monsinjur Refalo appella sabiex kulħadd iħares lejn l-eruq. Hekk kif fil-kontinent Ewropew biss qed tintilef il-fiti fil-Knisja Kattolika. Il-jum ta' Marija Immakulata huwa mfakkar mill-Knisja Kattolika u jiċċelebra it-tnissil ta' Marija bla dnub tan-nisel. Kien fit-8 ta' Diċembru tal-1854 meta Papa Piju IX iddefinixxa id-domma tal-Immakulata. Preżenti għal din il-quddiesa kien hemm fostlu l-awtoritajiet, inkluż Mart il-Prim Ministru Lidja Bela, l-Speaker tal-Parlament Anġlu Farrugia u diversi membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra. F'din il-quddies tħabbar kif is-sena d-dieħla l-istatwa devota tal-Kunċizzjoni se toħroġ darbtejn mat-toroq tal-Belt Bormliża. L-ewwel purċissjoni se tkun f'Lulju hekk kif fl-2022 Bormla se tfakkar żewġ anniversarji. L-ewwel wieħed ifakkar 300 sena mintu Bormla ħadet it-titlu ta' Belt mill-Gran Mastru Zonda Dari. It-tieni anniversarju jiċċelebra 200 sena mintu l-Knisja ta' Bormla saret kolleġjata. It-tieni purċissjoni se ssir f'jum Marija Immakulata bħallum sena.